Waqt Business Breakfast il-ġimgħa filgħodu Joe Gerada mill-Fondazzjoni għar-Riżorsi Umani qal li pajjiżna titlef mill-kompetittività tiegħu minħabba l-kontijiet tad-dawlu l-ilma u l-burokrazija żejda. Semma l-edukazzjoni u qal li għalkemm pajjiżna jinvesti l-istess ammont ta' fondi f'dan il-qasam daqs pajjiżi oħra Ewropej xorta mhux jikseb l-istess riżultati. Saħaq fuq il-ħtieġa ta' titjib fil-ħiliet bażiċi edukattivi. Ħalek qed ikun ħafna iktar ifokal politika soċjali integrata biex ikunu aktar effettivi u nieħdu ritorn tal-investimenti. Tkellem ukoll is-soċjologu u l-professur Edward Zammit fejn qal li l-għoli tal-ħajja bla rażan qed jitfa' lura lill-familji Maltin u Awċin. Żied li s-soċjetà Maltija qed issir aktar individwalista. Għalhekk li appella li trade unions biex iħeġġu l-bżonn ta' aktar solidarjetà. F'interventi li saru mill-mistiedna semmiet ir-rata ta' partiċipazzjoni baxxa tan-nisa fid-dinja tax-xogħol. Saret referenza wkoll għall-persuni b'diżabilità u l-ħtieġa li jiġu ngaġġati fid-dinja tax-xogħol. Għala d-diskussjoni s-segretarju ġenerali tal-Janry Workers Union Tony Zarb li qal li l-union ser tieħu nota ta' suġġerimenti li qed isiru waqt il-business breakfast u se tapplikhom fil-proposti tagħha.